Edin fil-ama flimkien jibnu storja ta' kuraġġ imdawrin bid-dem maqbut fil-vini ġobla tsam li jiflaħ kull teżżiż dawn l-irġiel li ħafru font fil-mini ma jisewx lil kull min huwa għażiż fit-tarf tal-mina Sefina, Jaddu ħafna jiem mingħajr aħbarhom, dinja sieħa tinsab fuq ix-xwieq, tejbit tama għaliex ħafna bħalhom, sabu l-mewt u ntilfu tul it-triq. Kienu qasmu wkoll mill-ftit li kellhom. Tawlanja li toħroġ bil-qalb skoprew li fil-lam itsew li l-tellhom wensu meta nġabru l-kol fit-tal fit-tarf tal-mina xi ħadd qed jaħseb fina biex forsi l-ħajja ssib farajnejn ġew ħarsu fis-ġofija ħabtu l-qlub bit-tama aktar qrib nifdu jitella wieħed min ġoġu bil-art għexu mill-ġdid raw id-dawl il-ħajja qed titwieled jinfexxew tifħil l-akbar sib